Mix-xaqliba ta' Marsamxet ħafna jaħsbu li dan il-kampnar huwa tal-Knisja tal-Karmnu minħabba l-qrubija tiegħu għall-koppla tal-istess knisja. Madankollu l-kampnar huwa li madwar 60 metru huwa ta' binja differenti. Il-Pro-Katedral Anglikan ta' San Pawl fi Pjazza Indipendenza fil-Belt imbena l-fuq minn 170 sena ilu u dal-ġranet saret l-inaugurazzjoni tal-proġett tar-restawr tal-kampnar. Investiment li skorra l-4 miljuni u 200,000 euro li fi kliem il-Prim Ministru Robert Abela jikkumplimenta inizjattivi oħra f'dak li għandu x'jaqsam mar-riġenerazzjoni tal-Belt Valletta. Żied li din il-binja hija parti mill-identità tal-kapitali Maltija u għalhekk kien hemm il-ħtieġa li tkun indukrata u moddija lil ġenerazzjonijiet li jmiss. It-tlestija tar-restawr tal-kampnar huwa riżultat ta' investiment minn fondi tal-Gvern u oħrajn Ewropej. Il-Pro-Katedral gawda wkoll minn għajnuna mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat u mill-Fond tal-Iżvilupp Nazzjonali u Soċjali l-NDSF. Il-Prim Ministru Abela annota l-għajnuna wkoll li tat il-Fondazzjoni HSBC Malta r-restawr tal-Qniepen u wassal il-messaġġ li jekk il-Gvern u l-komunità jaħdmu jitfit il-pajjiż jissalvagwardja dak kollu li huwa identità nazzjonali. Qal li b'investiment aktar minn 24 miljun euro fl-aħħar snin il-komunitajiet tal-Belt gawdew minn spazji miftuħa ġodda, titjib faċilitajiet edukattivi u restawr tal-wirt storiku fosthom il-Palazz tal-Gran Mastru. Il-Prim Ministru żied jgħid li għalhekk ir-restawr tal-Pro-Katedral Anglikan ta' San Pawl huwa iktar minn proġett, iżda huwa weda li se nkomplu nieħdu ħsieb il-wirt li ħallew ta' qabilna.